id-daqqa li għala bred li karabot barma li taqtaw bil-ponta kienet fuq naħa tal-lemin tad-dar u laqtet il-pulmun. Dan intqal fil orti minn tabib li eżamina l karabot waqt il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Marlon Zarb ta' 32 sena li jinsab akkużat b'attentat taqtil ta' karabot. Il-kas immu l 12 april ta' din is-sena meta kien hemm ġlieda fil-Marsa. Waqt din il-kumpilazzjoni xed raġel li kien fuq il-post waqt il-ħin tal-argument dan għal li sema li l-akkużat bedajt li l-karabot, xamilt li xamilt li. Għal kif għan ancerta jaff li persuni. Għal li l-argument u għawassal li l-bred li karabot li jiddar, iċxut għal li rit għaslu fxie klinika min ħabba li ralu fċi dem fdaru. Iċda għallu bix għaslu d-dar. Fdin l-kumpilazzjoni bred li karabot. La kif da kinar met għasal id-dar, sap li li fuq s-sufan. Għal li kienu li ċempel għal lajnuna, fibnu beda jintilef min sensiħ semmaw koll li u karabot kienu hbib ta' xurxin. Il-familja tal-ganer me tjub sajla ħadet 178.500 tawrof f'kumpens wara l-soldat tila waqt waqt t tal-forzi armati ta' Malta fwit iqlejja. Il-kasim lura għas 16 frar tal-2009 fil-qorti kien intqalli b-sajla kien jiddajja jom fil-mafont uwa kien ere fil-makisa għfċed wik lejks kien intilef un-stab wara mitluf minn sensiħ u spiċċa jaqla l-ilma meta nata l ewwel għajnuna. Is-sitwazzjoni ta' saħtu kienet komplitti grava u fil-qorti kien instema kif abbulanza kienet damet ħafna biex tasal. Il-familja kienet fetħet il-kawza kontra l-kap mandant tal-forzi armati kif ukoll il-Prim Ministru ta' dak Fil-qorti l mħallif Ġewen Vella Kuxkiri għalet li persun oħra kienet informat lill-armata li ma kienitx taftom iżda xorta ta' tagħmel l-eżerċizzju Minaj ma' natat l-affarijiet meħtieġa biex t-salva gwardja u s-sigurta taħħa. F'dan l-eżerċizzju, soldati ħor spiċċaw komplikazzjonijiet f-saħtu u dim dan kollu l-orti qalet li l-armata taħtit menin fil-mija tal-kas u ordnat li l-kap mandant iħallas il-kumpens lill-familja b'sajla. Eġizzjan ta' 20 sena inżamma arrestat wara l-tressa l-orti miex li kellu fuqu ammont kbir ta' droga li kienet droga sintetika l eġizzjan ġi akkużat li droga sintetika kienet ta' traffikar. Il-prosekuzzjoni għalet li l-erba għal-ħabta s-sijan sin kwarta fil-odu waqt li l pulizija b ronda ħde il-ġnin fil-furjana rat raġel li kien suspettus un stab b'numru ta' pakketti ta' droga. L-imputat li għalli jorqod barra fil-tora u f-bormla biġab muxħati għall-akkużi miġuba kontriħ il qorti immexxija mill-Maġistrat Gabriella Vella irrakkomandat lid direttur tal-ħabs sabiex l-imputat jinżamm fit-taqsima forensika tal-isptar Monte Carmeli. Tfajla ta' 26 sena li teix Rolanda ingħatat tmulta ta' 500 euro wara li pprovat is lejn Amsterdam test falz tal-Kovid-19, wix betħatja għall-akkużi miġuba kontriha.